Bħala parti mill-proposti li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista għal kull qasam tas-soċjetà, fl-aħħar jiem żdiedu l-proposti li ħarġu mill-clusters tal-anzjanità attiva. Proposti li sabu reazzjonijiet pożittivi ferm kemm mill-pubbliku kif ukoll minn dawk li huma esperti fil-qasam. Dwar dan tikkummenta l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Anzjanità Attiva Marija De Gwara. Daw il-proposti ma ġewx millu malada u ma xogħol li kien ilu sejjer għal kważi daw l-aħħar 4 snin fejn jien mal-kuntatt li kolli mal-anzjani dejjem kont niġbor il-problemi li qed jiffaċċjaw l-anzjani tagħna. Naturalment imbagħad meta sibna postna fil-clusters kompla naħmuhom biex ngħidlek ħalli ħriġna il-proposti kif huma. Ġikompli inċentiva lill-anzjani jibqgħu attivi anke fil-post tax-xogħol, Gvern ġdid Nazzjonalista qed iwiegħed lil dawk li jkomplu jaħdmu wara l-età tal-irtirar li dħul mill-pensjoni sa massimu ta' 15,000 euro mhux se jkun intaxxat. Il-Partit Nazzjonalista qed iwegħed ukoll li jagħti tnaqqis ta' 50% fl-ispiża tal-kera tal-meters tad-dawl u l-ilma li djar kollha fejn hemm reġistrati biss persuni pensjonanti. Fost il-proposti hemm dik li tingħata aktar għajnuna lil dawk l-anzjani li jeħtieġu jixtru mediċini li mhumiex fil-formularju tal-Gvern. U għal dawk l-anzjani jew persuni b'diżabilità li jeħtieġu l-għajnuna ta' carer full-time, Gvern Nazzjonalista jagħti sa massimu ta' 12,000 euro fis-sena. Min barra dan, il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-anzjani għandhom ikollhom aċċess għall-għajnuna biex ikunu jistgħu jużaw servizzi tal-internet u diversi applikazzjonijiet li jistgħu jaċċessaw online u se jaħdem ma' NGOs u għadiet oħra biex iwaqqaf helpline iddedikat propju għal dan il-għan.